L-idea nibtet madwar sena ilu meta r-Reġjun Nofsinhar ħass il-bżonn li jara kif jesploraw il-mod ta' l-ħula varji fl-istess reġjun jiċċelebraw il-ġimgħa kbira. Il-pubblikazzjoni bl-isem il-ġimgħa imqazza wirt komuni li jgħaqqadna li nħarġet mill-Kunsill Reġjonali Nofsinhar se tippreżenta diversi temi marbuta mal-ġimgħa mqazza f'Malta. L-edituri il-Professur George Cassar u Dr. Noel Buttigieg se jgħidulna aktar dwar il-kontenut u l-kontributuri tal-ktieb fl-episodju tal-lum. Dan il-ktib huwa ktib interessanti għax jiġbor fih 9 kitbiet minn 9 persuni differenti illi propju fl-oqsma differenti tagħhom setgħu jagħtu kontribut lill-tema prinċipali li hija il-ġimgħa mqazza. Il-ġimgħa mqazza bħala wirt u patrimonju allura tagħna l-Maltin. Li provajna nagħmlu fih huwa appuntu illi nħarsu lejn temi u aspetti illi mhux biss huma temi li normalment aħna nistudjaw, imma li xtaqna nagħmlu li nħarsu lejn temi li normalment aħna ma nħarsux lejhom. Pereżempju, temi relatati ma' l-ikel, temi relatati ma' daq ta' niepen. Jiġifieri l-għan aħħari kien illi nittrattaw dawk it-temi marbutin mal-ġimgħa kbira imma mill-lenti minn xeħta totalment differenti. Meta il-proċess beda, l-ewwel ħaġa li ħassejna li għandna bżonn nagħmlu hi li nagħmlu konferenza fejn fiha nistiednu ħassieba jew riċerkaturi li ħadmu diġà fuq dawn it-temi li aħna xtaqna li nindirizzaw. Minn hemmhekk imbagħad beda l-proċess biex inħarsu lejn jekk kienx possibbli li dan nħallu legat warajh, jiġifieri ir-Reġjun Nofsinhar ukoll ħass il-bżonn illi mhux biss nagħmlu din it-taħdita din il-konferenza, imma ħassu ukoll il-bżonn illi ssir pubblikazzjoni illi fil-fatt qiegħda tiġi mnedija bħalissa bħal da żmien. Naħseb illi l-għanijiet huma tnejn. L-ewwel għan huwa li inħallu testimonjanza ta' dawn l-istess diskussjonijiet li ġew preżentati mill-kelliema varji li kienu mistiedna biex jieħdu sehem fis-simposium. Imma naħseb iżjed minn kollox permezz tal-pubblikazzjoni ser mhux biss nkunu possibbli niftakru lejn x'kienet jintqal, imma iżjed minn kollox nibqgħu nedukaw permezz tal-istess pubblikazzjoni il dawk in-nies illi forsi mhux bil-fors qegħdin iħarsu lejn il-ġimgħa l-kbira bil-mod ta' kif ħarisna lejha f'din il-konferenza. Tajjeb ngħidu għal min interessat fi ktieb bħal dan li jiena nirrikmandah minħabba li propju huwa aspett ieħor fil-patrimonju tagħna nazzjonali u l-ktieb jista' jinġabar, jinxtara, jiġi akkwistat mir-Reġjun tan-Nofsinhar għal donazzjoni li sa tmur għall Community Chest Fund.